fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Toni u Marija Tabone. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta' tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna il-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedjiet tiegħek u tatina sehem mill-ġejt tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Nehemija. F'dak iż-żmien il-poplu kollu inġabar flimkien fil-misraħ ta' quddiem bieb l-ilma u talbu lill-Eżra l-iskriba biex iġib il-ktieb tal-liġi ta' Musè li l-mulej kien ta' lill-Iżrael. Kien l-ewwel tas-7 xahar mela u Eżra il-qassis ġieb il-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sebħ sa nofsinhar ara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu. Iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bieb l-ilma u l-poplu kollu kien attent jisma' il-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżra l-iskriba kien wieqaf fuq palk tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Eżra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien fil-għoli il-fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wieqfa u Eżra birek il-mulej Alla il-kbir u l-poplu kollu bidejh merfuqajn il-fuq u jiġeb Amen, Amen. U jinxteħtu għarkubtejhom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Il-Leviti għadu jgħallmu l-liġi lill-poplu u l-poplu baqa' wieqaf fejn kien. Dawn raw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jiftiem fis-sruħ u spjegaw il-qari. Imbagħad Nehemija li kien il-gvernatur, Eżra, il-qassis u l-iskriba u l-Leviti li kienu qegħdin jgħallmu lill-poplu qalu lin-nies kollha: dan hu jum qaddis, ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħna. Titniktux u tibkux, għax il-poplu kollu kien infex jibki meta sama kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom: morru u kulu laħam imsemmen u ixorbu imbit ħelu u lil dak li ma ħejjewlu xejn ibatulu sen minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej. La ssewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. U l-Leviti komplew qawwu qalb il-poplu jgħidulu: isktu, dan hu jum qaddis, la ssewdux qalbkom. Imbagħad il-poplu kollu telaq biex jiekol u jixrob u jibgħat jaqsam ma' ħaddieħor u biex jagħmel festa b'ferħ kbir għax kien fehem dak kollu li kienu għallmuh. Il-kelma tal-mulej. Il-proċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Il-proċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej hi sewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-proċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Il-proċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwal l-għajnejn. Il-proċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-proċetti tal-mulej dritti u jferħu il-qalb. Eżes mid-deb l-aktar fejn
oħla mill-għasen u mill-qtar tax-xhieda, il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien sejjer imuru. U qalilhom: il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom la but la ħorġa u lanqas qrieq u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu isliem lil din id-dar. U jekk fija jkun hemm min iħobb isliem, jistrieħ isliem tagħkom fuqhom. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra. F'kull belt li fija tmorru jilqgħukom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslet ilkom. Imma l-belt li fija tidħlu u ma jilqgħukomx, oħorġu fil-pjazzett tagħha u għejdu: satrap ta' beltkom infarfru minn riġlejna u nħalluh għalikom. Imma kunu wafu dan, is-saltna ta' Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Ma nafx nbaħtux jeżjies li dak li qrajna fl-ewwel qari mill-ktieb u dak li jagħmel Eżdra, l-ewwel qari kien meħud minn ktieb ta' Nehemija, għadu jseħħ u għadna nagħmluh kull jum f'kull quddiesa. Hawnhekk jirrakkuntalna meta reġa' tbierek u tqaddes it-tempju ta' Alla. U jgħidilna kif l-ewwel ħaġa li jagħmel Nehemija Eżdra fetaħ il-ktieb tela fuq pedistal għoli u minn fuqu wassal il-kelma ta' Alla lill-poplu. U l-poplu jgħidilna wara tant żmien wara l-eżilju meta reġa' semma din il-kelma ta' Alla, qalbu tirtab u joħorġu minn fuq għajnejh demat ta' dmuħ, ta' niket imma aktar u aktar ta' ferħ, għax reġa' għandhom il-possibilità li jisimgħu il-kelma ta' Alla. Mhux l-istess ħaġa għamilna dalgħodu. Il-kelma ta' Alla nqrat minn fuq dan li aħna nsejħulu ambone, jew aħjar, dan mhuwiex pedestal, imma huwa l-artal tal-kelma. Għaliex aħna f'kull quddiesa għandna żewġ imwejjed. Il-mejda tal-kelma ta' Alla li huwa dan u l-artal il-mejda tal-ġisem u d-dem ta' Kristu. Għax kull meta aħna nidħlu f'dan il-post, il-mulej Alla lili u lilek jitmana bil-kelma tiegħu u jitmana bil-ġisem u d-dem għaddejs tiegħu. Dan li jagħmel Ġesu fil-Vanġelu tal-lum
jibatom id-disċipli iwasslu il-kelma. Dak li qed jagħmel illum lili u lilek. Aħna nġbarna hawnhekk għax ġejna mistiedna minnu. Il-mulej għażilna, il-mulej kellimna, temana bil-kelma tiegħu, ħajjitmana bil-ġisem u d-dem tiegħu. Biex meta s-saċerdot fit-tmiem il-qudiesa jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu, ma jfissirx issa il-qudiesa lesta mur id-dar. Imma qed jgħidilna kif il-mulej ta' kelma ta' kuraġġ mur issa int ukoll u wassal din il-kelma lill-oħrajn. Ejjew nitolbu il-mulej biex aħna narfu din il-missjoni li għalija sejħilna. Nkunu tassew messaġġiera tal-kelma tiegħu fost ħutna. Huma bil-wifqa fiduċjużi fil-kelma ta' Alla nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja partikolarment f'dan iż-żmien għażiż tas-Sinodu fejn l-isqfijiet flimkien mal-Papa daw dawrin flimkien biex jaraw fejn irid imexxi l-Knisja tiegħu l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Nitolbuk mulej għaż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll jilqgħu s-sejħat li inti tagħmlilhom biex ikunu ħaddiema fil-għalqa tiegħek. Nitolbu. Il-kelma tiegħek hija d-dawl, il-kelma tiegħek hija l-għejxien tagħna. Għamel mulej li aħna narfu mhux biss nisimgħu imma ngħixu u nwettqu dak li inti titlob minna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej biex dmirek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet personali tagħna. Ilqa' Missier Qaddis dan it-talb li aħna qegħdin nirresqulek, kif ukoll dak kollu li hemm mistur fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna tiegħek, inti tafna għax aħna wliedek. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jenna nkomplu bil-mixja tagħna warajk. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu,
il-verb tijek li bieħ għamilt kollox, li jindbattulna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tijek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tasmewwiet imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tasmewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi riġalat dil-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li xxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna jieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Qaddes ismek, tiġi salt nagħtik, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, żdaħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu ħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema jġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma jibnek fid-dbatijietu aħna u nxandru il-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet hekk u npoġġu dawn il-laqat tas-sinodu feħdan Omna Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.